mhux beħseb nirqgħod inkellimkom tqil ħafna, imma ħan nispjegalkom żewġ kelmiet illi ħanużhom illum. L-ewwel waħda hija extrinsic, extrinsic tfisser illi inti tkun qed tagħmel xi ħaġa, pereżempju, kif se nitkellmu llum, li hija barra minnek, jiġifieri mhux xi ħaġa li tħossha minn ġewwa, mhux bħal kuntentizza jew tħossok tgħid b'saħħtek, isa tkun xi ħaġa bħal ngħidu aħna xi event. Jiġifieri, pereżempju tajt isma' jiena ħanirsisti għax għandi l-birthday, ħanirsisti għax se niżżewweġ. Dak huwa extrinsic. Intrinsic huma l-affarijiet minn ġewwa. Il-kuntentizza, is-saħħa isek affarijiet li mhumiex events imma huma xi ħaġa li tħosshom. Semmek ħa nieqaf issa. Issa, min ikollu fil-fatt daw l-extrinsic events moħħu, min jgħid isma' jiena sitt xhur oħra għandi t-tieġ. Irrid vera nirsisti għax irrid li f'dawk ir-ritratti nider vera sabiħa, nider vera sexy, xi ħaġa se jaħlu li trid. Dawk sabu illi huma l-aktar nies li għall-bidu jitilqu jiġru fil-progress tagħhom. Jiġifieri l-aktar nies li jinnotaw illi jagħmlu progress fil-bidu. Tajjeb? U ħanaqilbu daqsxejn l-slide. Min-naħa l-oħra, dawk li jkollhom intrinsic targets mela kif semmejna aħna huma l-kuntentizza li inti tħossok ferħana minn ġewwa, jitilqu jaġlu aktar bil-mod, nibdew naraw li r-riżultati ġejjin aktar bil-mod. Allura, għandawlu daqsxejn slide ieħor, hemm min jgħidlek mela x'nagħmel. Ninsa, pereżempju li għandi t-tieġ, ninsa illi pereżempju jiena l-aktar li qed nagħmilha di hija għal saħħti u hija wkoll għall-familja tiegħi biex narhom kuntenti u ma jkunu kuntenti bija, eċetera, jew hemm xi sistema aħjar. Fil-fatt, l-isbaħ waħda hija li jkollna the best of both worlds, kif jgħidu bl-Ingliż, allura li jkollna tnejn li huma. Huwa tajjeb ħafna li jkollok target tgħid pereżempju jiena sal-miliet, irrid nidħol size 14, jekk illum qiegħda nilbes size 18 jew size 20, tajjeb ħafna li jkollok targets hekk. Però tajjeb ukoll illi inti tiffoka fuq li ultimately mhuwiex x'ħad akkwista f'dawn l-4 xhur 6 xhur, illi l-aktar illi jotta lik, l-aktar li jfisser, però huwa dak li inti ħadħoss minn ġewwa, il-kwalità tal-ħajja. Kif inti ħaġib ruħek mal-oħrajn, kif inti ħadħossok meta tqum filgħodu, kif inti anke ħatitratta mal-problemi li jkollok ta' kuljum għax tkun iktar b'saħħtek enerġetika u pożittiva ħatarhom aħjar, tajjeb? Għax jekk aħna ħanamlu hekk, sabu bl-iktar mod ċar illi ħanżommuha u illi ħanibqgħu mexjin il qudiem. Waqt illi kull min ikollu target ta' pereżempju l-miliet, wara l-miliet nafu l-istorja. Nerġgħu nispiċċaw back to square one, jasal frar, nerġgħu ngħidu basta f'Novembru, bidu ta' Diċembru kemm qatt attenta xejn, kollox tar li marrieħ. Tkunx waħda minn dawk in-nisa, jekk diġà għamilta diġà għandek xofa, tallem mill-iżbalji tiegħek stess. Jekk dan l-iżbal għadek m'għamiltux, tagħmlux, għax ħaj jiddispjaċik. Mela, żomm targets illi huma riċenti jgħja ngħidu hekk jew viċin tiegħek ħalli taħdem fuqhom u taqbad titlaq tiġri fuqhom jekk nistgħu ngħidu hekk, imma ara wkoll illi għandek targets li huma long term għal mod kif tħossok minn ġewwa. Jekk tallim xi ħaġa minn dan il-video, ħanitolbok tagħmel like, jew high five, jew love, u ħatolbok tagħmel share. Għax min jaf kemm hawn nies illi bħalissa forsi huma frustrati il-mod kif iħossuhom u l-mod kif jidhru. Grazzi għal żewġ kliks minn tiegħek, like u share, tista' tagħmel ħafna ġid magħhom ukoll. Grazzi u niltaqgħu.